Kien it-tiju tat-tabib Dr. Christian Pandolfino li joqgħod fl-istess triq faċċata tad-dar fejn seħħ il-qtil doppju it-tlieta filgħaxija f'Taslima li sema' it-tieri sparati u ra li 3 persuni suspettati ħerġin mir-residenza tan-neputi tiegħu. It-tiju li beda jgħajjat li 3 suspettati rom jidħlu fil-karozza l-bajda li kienet propju parkjata quddiem id-dar tat-tiju ta' Pandolfino. Kien f'dan il-mument li t-tiju ta' Pandolfino ixxukjat b'dak li raw sema' ċempel minnu fih lill-pulizija. Malli waslu, il-pulizija daħlu fid-dar u fl-intrata sabu mejjet lit-tabib u l-bankir ta' 58 sena. Imbagħad tellu fuq u sabu mejjet ukoll lil Livor Maciejowski, Ingliż ta' 30 sena. Ħabib tal-vittmi irrakkonta dan ukoll ma' One News. Il-karozza li kienet il-getaway kienet parkjata eżatt f'titikar fuq eżatt quddiem it-siju tiegħu fejn li joqgħod faċċata. U safra fien it-siju kien sema il-ħsejs tat-tiri u mill-ewwel ra 3 persuni qed jimxu l barra. Kienu jidhru li huma it's a professional job basikament u beda jgħid magħhom u basikament daħlu ġol karozza u telqu lem. Mark Galjapaċ, sita ġim u ħabib tal-koppja li nqatlet esprima x-xokk u d-diqa tiegħu li tilef lil dawn iż-żewġ tiħbieb. Dejjem ħadsibhom ġifieri bid-daħqa fuq wiċċhom u komplimenti u jitkellem mal-klijenti tiegħi. Xejn, just nice compliments. Galjapaċ għalinna li l-Christian Pandolfino kien ilu jafu aktar minn 20 sena. Intant matul il-jum one.com.mt ir-rapporta li ftit minuti qabel inqatel, Pandolfino kienet jiekol ma' oħtu f'ristorant fuq il-bejt tal-lukanda ewlenija f'Taslima. Persuni qrib il-familja tal-vittmi fl-omiċidju doppju, Christian Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Maciejowski qalu ma' One News li oħtu tgħix barra minn Malta iżda fl-aħħar jiem u wlieda kienu fuq btala f'Malta u kienu qegħdin jgħixu fid-dar lussuża ta' Pandolfino li tinsab fi triq Loker kantuniera ma' triq Tony Nicol f'Taslima. Is-sorsi ta' One News qalu li Christian Pandolfino oħtu u wlieda spiċċaw mill-ikla ftit minuti qabel l-10 ta' filgħaxija u oħtu ridet tixtri xi ħaġa li tfal tagħha, x'aktar ġelat. Jirriżulta li Pandolfino ma marx magħha u baqa' sejjer id-dar. Il-pulizija qed tħares ukoll u tinvestiga fil-fond lejn il-fatt li Pandolfino iddeċida li ritorna waħdu f'daru u mhux jistenna lil oħtu u wlieda biex jixtru xi ħaġa wara l-ikla. Intant ftit minuti wara li daħal id-dar, 3 persuni deru jidħlu fid-dar tiegħu u nstemmu 6 tieri sparati. Mark Galjapaċ għalinna wkoll kif ħaseb fuħt il-vittma u ż-żewġ wlieda li nsertaw ma kinux fid-dar meta seħħ il-qtil. Malli smajt hemm l-ewwel ħsieb li ġieni kienu dawk il-ġiex tfal li Alla ħabb li basikament hemm ġew ftit ommhom ġifieri oħt Chris u tfal ġew ftit minuti wara li ġara l-accident għax Alla ħares kienu miegħu li dejjem ikunu miegħu. Il-ħamis filgħodu One News reġa' kien fejn ix-xena tad-delitt fejn anki hemm maħbukett tal-fjuri fuq l-għadba tad-dar. Id-dar lussuża għada s-siġillata u qed tkun massa mill-pulizija. Mad-dar ta' Pandolfino innutajna li hemm 4 kameras tas-sigurtà mwaħħla. Il-pulizija u esperti tal-qorti elevaw kemm il-filmati ta' dawn il-kameras tas-sigurtà kif ukoll bdew jiġbru filmati oħra minn kameras tas-sigurtà li hemm fit-toroq fil-qrib fejn seħħ l-omiċidju. Dan sabiex jiġi stabbilit l-għamla tal-vettura. Il-pjanċi li kienu waħla mal-karozza l-bajda li suspettati fil-qtil tal-koppja rġiel f'Taslima rikbu fiha kienu misruqa. Sorsi qalu lil One News li minn filmati elevati ntarvu d-dettalji tal-pjanċi tal-karozza li ntużat fil-qtil doppju. La darba l-għamla tal-karozza għada trid tingħaraf sa issa hu magħruf biss li huma l-pjanċi li kienu nsterqu. Għalhekk nifhmu li l-pulizija għada trid tistabbilixxi jekk il-karozza l-bajda kienx misruqa wkoll. Matul il-jum tal-ħamis ukoll saret l-awtopsja fuq iż-żewġ katavri u b'hekk mistenni jintefaq iżjed dawl dwar it-tieri sparati u kif intlaqtet il-koppja.